Xogħlijiet estensivi ta' restawr fuq is-sur ta' San Nikola magħruf ukoll bħala s-sur ta' Bib il-Polverista f'Bormla għadhom kemm bdew fost iżjed investimenti fil-fortifikazzjonijiet storiċi ta' pajjiżna. Il-Gvern ħabbar li se jiġu investiti 700,000 euro f'dan is-sur li jagħmel parti mill-iżjed sistemi sinifikanti ta' difiża f'Malta. Il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zarafa Ċivelli tennew li dawn ix-xogħlijiet jagħmlu parti minn katina ta' proġetti ta' restawr fuq is-swar tal-Kottonera u mistennijiet lesta sa tmiem din is-sena. Ingħat li l-Gvern se jibqa' kommess li jipproteġi u jsaħħaħ il-wirt storiku ta' pajjiżna biex jiġu preservati strutturi ta' valur storiku li wkoll iżommu ħajja l-identità Maltija. Aħna tajna commitment li nirrestawraw is-swar kollha tal-Kottonera inkluż il-Margherita Lines. Dan qed isir għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna. U fil-fatt illum qegħdin inżuru x-xogħlijiet li jinsabu għaddejjin fuq parti oħra tal-proġett ta' restawr fejn qed nitkellmu dwar iktar minn 5,000 metru kwadru li b'investiment ta' 700,000 euro se jingħataw lura l-glorja li darba kellhom. Dawn il-fortifikazzjonijiet inbnew fl-aħħar tas-seklu 17 fi żmien l-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan bilan li jipproteġu l-Port il-Kbir. Ix-xogħlijiet fuq is-sur ta' San Nikola jinkludu r-restawr tal-faċċati ta' wara, inkluż il-ħajt fil-livell t'isfel u l-faċċati tal-volti u l-kmamar li jinsabu fil-parti ta' fuq. L-interventi jinkludu l-bdil ta' materjal li ġarrab ħsarat sinifikanti, l-aktar minħabba l-elementi naturali. Se jsiru wkoll interventi fuq l-aperturi tal-injam u s-sistemi ta' drenaġġ. Is-Segretarju Parlamentari Zarafa Ċivelli ringrazzjat lill-entitajiet kollha li jaħdmu jitfid biex proġetti bħal dawn ikunu jistgħu jitgawdew mill-ġenerazzjonijiet futuri. Dan l-investiment qed juri biċ-ċar kif il-Kunsilli Lokali qed jingħataw l-appoġġ u jaħdmu f'sinerġija ma' entitajiet tal-Gvern mal-Gvern ċentrali sabiex aktar irkejjel, aktar wirt tanġibli jkompli jiġi riservat sabiex aktar postijiet storiċi jitgawdew minn ġenerazzjoni għall-oħra u fl-aħħar mill-aħħar ikun il-poplu Malti Wawċi li jgawdi minn dan ix-xogħol tant tajjeb u sabiħ. Dan il-proġett u parti minn kullana li l-Gvern qed jinvesti fihom, kif ftit tal-jimilu ġie inawgurat ukoll investiment ta' 1.7 miljun euro fir-restawr tal-Bastjun ta' Sant'Alina li wkoll tagħmel parti mill-linji tal-Kottonera. Fl-aħħar tax-xahar li għadda Malta resqet innomina għall-lista tal-wirt dinji tal-UNESCO tas-swar kollha f'pajjiżna.